Malta għaw niktar minn mittelf persuna ta' nazzjonalità barranija li residenti f'pajizna. Dan joħroġ minn diversi ċifri fostom reġistru elettorali publikat mill-Kummissjoni Elettorali u l-axħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Skont l-aħħar reġistru elettorali 433,851 persuna huma eligibbli jivvotaw għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, fil-waqt li ma' huma eligibbli jivvotaw fl-elezzjoni le għall-Parlament Ewropew. Eżerċizzju li sar mis-sit Lavin Malta juri din id-diskrepanza ta' 16.956 imma mula minn ċittadini ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea li, -le ma li jazlu li ma jivvuta' ux fl-elezzjoni għal-Parlament Ewropew f'Malta. Ma dawn jizziddu 18.537 li jazlu li jeleġu deputati tal-Parlament Ewropew minn fost il-kandidati maltin biex il-numru ta' ċittadini Ewropej li huma residenti f'Malta jitla' għal-tmenin.331. La Malta jkompli li minn ċifri tal aġenzija Jobs Plus jirriżulta li 18,587 barranin li huma reġistrati li qed jaħdmu f'Malta. Li jfisser li b'kollox hawn il barrani li uffiċjalment jidru bħala residenti. Meta wieħed iżid tfalta tfal ta' dawn ir-residenti barranin, barranin oħrajn li ma jaħdmux jew mhumiex reġistrati bħala residenti jew dawk li qed jaħdmu illegalment minn ktieb tax xol, il probabilta' kbira li n-numru reali ta' persuni barranin li bħalissa qed jgħixu f'Malta jaqbes il mittelf li fisser li meta mqabbel ma l statistika tal-NSO li turi l-popolazzjoni ta' Malta ifti taktar minn 475.000, il-proporzjon ta' barani meta mqabbel mal maltin u għata aktar minn 20% jew wieħed minn kull 5.